L-isport se jkun parti ċentrali tal-kampanja u tal-manifest elettorali tal-Partit Laburista. Għal dan id-deputat mexxejja l-affarijiet tal-Partit Laburista Daniel Mikallef waqt laqa' ma' tmexxija tal-Assoċjazzjoni Maltija tal-Futbol l-MFA fil-Ground Nazzjonali ta' Taqali. Daniel Mikallef għal kif gvern Laburista ġdid jekk jingħata' il-fiduċja se jkompli jagħti l-appoġġ lill-isportivi u hawnhekk semma kif il-manifest se jkun qed jinkludi diversi disċiplini. Intqal kif sa tmiem is-sena d-dieħla se jsiru żewġ avvenimenti internazzjonali f'pajjiżna fejn semma kif dawn se jkunu importanti. Minnaħa tiegħu il-President tal-Assoċjazzjoni Maltija tal-Futbol Bjorn Fassallo għal kif l-aħħar snin sab kooperazzjoni mill-Gvern biex saru diversi proġetti sportivi. Hawnhekk Fassallo semma kif kienet deċiżjoni għaqlija mill-Gvern Laburista li l-isport ġi elevat għall-Ministeru. Il-President tal-MFA innota kif waqt il-pandemija l-isportivi ingħataw il-COVID weight supplement fejn il-Gvern wera bil-fatti kif l-isportivi huma rikonoxxuti. Preżenti kien hemm il-Ministru Clifton Grima, is-Segretarju Parlamentari Chris Saġus, id-Deputat Laburista Jean-Claude Mikallef u l-Kandidati Laburisti Chris Bonnet u Herbert Conti.